8 ta' Diċembru huwa il-jum iddedikat lill-Immakulata Kunċizzjoni. Il-ħamis pajjiżna ċċelebra tnissil ta' Marija bla dnub tan-nisel. Kien 8 ta' Diċembru tal-1854 meta l-Papa Piju IX iddefinixxa id-domma tal-Immakulata. F'Bormla saret il-Qudiesa solenni fil-Knisja Kolleġjata ta' Marija Immakulata li tmexxiet mill-Monsinjur Larry Spiteri, mħallef tas-Sagra Romana Rota, bis-sem tal-kapitlu tal-Kolleġjata ta' Bormla. Il-paniġirku kien minsuġ minn Patri Charles Tabone. Preżenti għal din il-Qudiesa kien hemm l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-Prim Ministru Robert Abela, l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia u l-Prim Imħallef Market Kuti. Tkellimna ma' diversi Bormliżi li ltqajna magħhom qabel bdiet il-Qudiesa solenni fejn spikka s-sodisfazzjon tagħhom li din is-sena il-festa qed titgawda b'mod normali wara sentejn ta' pandemija. Issa l-oħra ma ġiex kien żventura u veru. Issa dis-sena suppost impottu tas-sena li għaddiet. Sodisfatti żguru wara sentej fil-pandemija. Biħa, ħaġa sabiħa, nerġgħu niġu għal-normal u hekk. Jiena missiri kien minnaw, Bormla, ftakar kien iġib nazar. Dejjem missjajnija ma fil-pandemija, imma l-lum niċċelebraw. Ħafna wkoll u wara sentej ma jħorġux il-vari tieħu pjaċir li terġa' tara din l-atmosfera Bormla aħna. Tista' tgħid illum kull minnu Bormlis jiġi hawnhekk anke jien l-ewwel wieħed li 37 sena nieqes minn hawnhekk, imma niġi dejjem fit-8 ta' Diċembru ma tonqos qatt. Sodisfazzjon kbir għax il-pandemija qedna ġewwa li l-ewwel wieħed u lin-nies li jiena dejjem ekonomija anzjani. Pandemija issa nħalluha warajna. Issa l-pandemija għaddiet, issa ngawdu l-festa l-aħħar festa tas-sena mbagħad ngħaddu l-miliet ukoll mal-familji tagħna. Il-festa tal-Kunċizzjoni din is-sena hija waħda speċjali għal Bormlizja kif Lulju li għadda. Din il-belt fakret il-200 anniversarju mindu il-parroċċa ta' Bormla saret kolleġjata per insinji. Mal-Bormliżi tkellimna dwar xi tfisser għalihom din il-festa. Jiena li hija l-festa ta' Kunċizzjoni tfisser barka kbira minn Alla. Aħna meta jkollna bżonna inħarsu lejha u tina dak li għandna bżonn. Xi ħaġa kbira ħafna, emozzjoni, devozzjoni, ma nistax nispjegalek, ma tistax ma tiġix. Festa kbira u festa vera sabiħa, għax nisa bħalma qalġu l-Knisja u ta' kulħadd. Ferħ, familja, imħabba kbira. Hija ħaġa li qiegħda ġewwa qalbi u qalb f'kull Bormliż. U aħna għandna devozzjoni kbira leha u nispjera li l-lejla jirnexxinna kollox kif dejjem konna dejjem nixtiequ. Kollox għalina x'Bormliżi hu. Ħallum niġu nintaqgħu mal-Bormliżi l-antiki li kienu jqogħdu hawn qabel. Kunċizzjoni hija waħda mill-aqwa festi, sinjura, sewwa meta toħorġilna l-bnazzi bħallum u l-Madonna u Kunċizzjoni bla teba hija festa domma tal-fidi. L-iktar ġurnata importanti f'Bormla hija l-Kunċizzjoni. L-ewwel nett il-festa tal-om tagħna ta' Bormla ta' din il-belt Aziza dejjem kienet magħna, dejjem iċċelebrajnija, ħabbejnija u nitolbuha nimitawha. Jiena mmur il-Knisja u ngħidu qudies u ma għara qalbi ngħid.